Appellalkom il-lejla li tħarsu l-interess nazzjonali kollha kemm intkom. Kuraġġ, għamlu kuraġġ u għamlu dak li huwa sewwa għal pajjiżna. Ovvjament, il-vot ser jażel bejn min jaċċetta illi il-kumpanija segreta fil-Panama hija no problem u min ma jaċċettax. Min ma jaċċettax illi jkun hemm kumpanija segreta. Il-vot il-lejla huwa bejn dawk illi għalihom nistgħu nibqgħu għaddejjin isu xejn mhu xejn u dawk li għalihom dawn l-affarijiet ma jistgħux jibqgħu għaddejjin kif huma għaddejjin. U jiena naf, Sur President, illi llum din in-naħa tal-Kamra hija fuq in-naħa tal-poplu. Jiena naf illi llum din in-naħa tal-Kamra qiegħda tagħti vuċi lill-poplu. Illi f'din il-Kamra li kieku ma kienx għalina u għal deputati indipendenti, kieku l-vuċi tal-poplu dak li qed iħossu n-nies li kieku mhix qiegħda tinstema'. Prim Ministru, you can run but you cannot hide. Inti tista' tiġri, tista' taħrab, imma ma tistax tistaħba. Mill-bidunet l-Azerbajġan isifru il-Prim Ministru, Konrad Mizzi, Keith Schembri u l-kap tal-komunikazzjoni tal-Prim Ministru. Mingħajr l-Azerbajġan jiltaqgħu mal-awtoritajiet tal-Azerbajġan u l-kumpanija Sokar, mingħajr ma jieħdu uffiċjali pubbliċi, mingħajr ma jieħdu uffiċjali tal-Ene Malta, mingħajr ambaxxatur, mingħajr midja biex ħadd ma jkun jaf x'qegħdin iħawdu. Inċidentalment Konrad Mizzi taf x'kien qal Sur President qabel l-elezzjoni f'intervista li kien ta' lit-Times fit-23 ta' Settembru tal-2012, jiġifieri qabel l-elezzjoni, kien qal hekk: "We will have the highest standards in Europe." Konrad Mizzi, eh? "If one of Dr. Muscat acts improperly, he will be out the next day." Konrad Mizzi tkellem b'dan il-mod. The next day, għaddew 8 ġimgħat u Konrad Mizzi għadu hemm. Walk the talk, Konrad Mizzi. Fuq l-iskandlu ta' Panama, il-pulizija fil-Panama għamlu rejd fl-uffiċċji ta' Mossack Fonseca. Alla jbierek fuq l-iskandlu ta' Panama, il-pulizija investigaw fil-Brażil. Alla jbierek fuq l-iskandlu ta' Panama, il-pulizija investigaw anki f'El Salvador. Jekk hemm pajjiż iktar korrott minn El Salvador. Nispera mhux aħna, imma aħna le. Il-pulizija tagħna għadhom lanqas biss bdew jinvestigaw li turi li hemm problemi fl-istituzzjonijiet, għandna l-istituzzjonijiet iġġamjati, ibblokkati għaliex ħatafhom il-Prim Ministru Joseph Muscat. Għalhekk il-banek fil-Panama lil Keith Schembri u lil Konrad Mizzi qalulhom le ma noftħulkomx, kont tal-bank biex tpoġġu fih senserija ma fetħuħx. Jiġifieri bank fil-Panama, Sur President, huwa aktar serju mill-Ministru Konrad Mizzi u mill-kap tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru Keith Schembri. Bank fil-Panama. U daw meta qalulhom le, qalulhom mela ara ħanbidlu r-raġuni għalfejn ftaħnija. U ħanivvintaw xi ħaġa oħra, qalu mela l-kumpanija flok ħanpoġġu fiha s-senserija, minflok se npoġġu fiha flus ġejjin mir-riċiklaġġ tal-iskart. Alla jbierek mir-riċiklaġġ tal-iskart. U taf fejju, ir-riċiklaġġ tal-iskart mhux Malta, ir-riċiklaġġ tal-iskart fl-Indja, in-naħa l-oħra tad-dinja. Immaġina ftit, Konrad Mizzi għandu kumpanija li tagħmel ir-riċiklaġġ tal-iskart fl-Indja. Daw jagħmlu sens daw l-affarijiet. Dan jien qed narahom ħażina. Daw kulħadd qed jarahom ħażina ħlief il-Prim Ministru.